il-ġar office, hemm Gawdos. Permess biex nidħol. Abbord il-vapur Gawdos, il-Ministru għal-Għawdex Anton Refalo indirizza konferenza tal-aħbarijiet flimkien maċ-Chairman tal-GoZo Channel Joe Cordina. Fawissu ta' din is-sena l-kumpanija ġarret aktar minn 500,000 persuna u aktar minn 140,000 karozza. Fl-2011 u l-2012 lat ta' vjaġġi u n-numru ta' passiġġieri naqsu fuq is-snin ta' qabel, filwaqt li reġgħu żdiedu fis-snin 2013 u 2014. Il-Ministru għal-Għawdex elenka l-miżuri li kellhom jittieħdu minn mindu l-kumpanija GoZo Channel ġiet fdata lill-Ministeru għal-Għawdex. Semma tnaqqis tad-dejn li kien ilaħħaq il-1,600,000 euro u l-eliminazzjoni ta' ser kbir u organizzat li kien isir fil-kafetteriji tal-vapuri li dwaru ttieħdu l-passi kollha neċessarji bil-qorti. Żidna trips, qegħdin nagħmlu iktar kontrolli, kulħadd hu iktar accountable, is-servizz soċjali tal-kumpanija qegħdin nżommuh. Fl-istess ħin aħna qegħdin nagħmlu inizjattivi favur Għawdex. U dis-sena biss ġol Gżira u Ċija jkollna mhux inqas minn 1,000,000 turist. Ċfidan kollha se qed iġġorhom il-GoZo Channel. Il-GoZo Channel ħasbet għall-iżvilupp ta' website ġdida u ċ-Chairman tal-kumpanija Joe Cordina sar li hemm pjanat il-qtuħ ta' biljetti online. Qed nippruvaw nżidu ħafna iktar informazzjoni fuq is-servizz fija. Il-qoddim din ħad tkun tista' tinħadem tal-imod li wieħed ikun jista' jixtri t-tickets online qed naħdmu fuqha. Min dan ix-xahar fil-portijiet u fit-terminal tal-imġaru taċ-Ċirkewwa beda jingħata servizz ta' Wi-Fi b'xejn. Intant 3 kaptani tal-kumpanija GoZo Channel għamlu kors li jwassal għal kwalifika ta' Master Mariner. Norbert Spanjol, wieħed minnhom, spjegalna l-isfidi li jġib miegħu it-traġitt bejn Malta u Għawdex. Għandna l-kemmu it-traġitt huwa qasir, għandna nkunu riplart il-ħin kollu li huwa daqsxejn ta' periklu għalina, għandna ħafna traffiku wkoll, ġieli jkollna maltemp, ġieli jkollna ċpar xita u li qed inġorru l-passiġġieri minnu nnifsu diġà huwa ta' periklu. B'kollox hemm 12 kaptan mal-GoZo Channel. Il-kors li attendew għalih il-kaptan inżamm f'Malta għall-ewwel darba fi 12-il sena minn meta twaffqet l-Iskola Marittima ta' Malta.